Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena Malta rreġistrat żieda fit-turiżmu. Bejn Jannar u April kien hemm żieda ta' 2.7%, dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan ifisser żieda tiktar minn 11,000 turist f'perjodu meqjus bħala fost l-iktar diffiċli. It-total tal-jiri li qattaw it-turisti f'pajjiżna żdied ukoll b'1.6%. Biex bekk it-turisti qattaw kważi 2,200,000 lejl f'pajjiżna minn Jannar sa April 2015. L-iktar tip ta' akkomodazzjoni mfittxija baqgħu il-lukandi terba' stilel li raw żieda ta' madwar 20,000 turist. Dawn il-lukandi flimkien ma' dawk ta' 3 stilel biss raw żieda fl-iljieri, filwaqt li kien hemm tnaqqis fil-lukandi ta' 5 stilel. Minkejja dawn ir-riżultati pożittivi kien hemm tnaqqis ta' 0.7% fir-rata ta' turiżmu tul ix-xahar ta' April ta' din is-sena. It-tul medju tal-btajjel ta' turisti tul dan ix-xahar kien ta' 5 stiljieli.